Il-Prim Ministru Robert Abela qal li meta l-Partit Laburista beda jikkunsidra l-kandidatura għall-Parlament Ewropew, isem Maria Sara Vella Gafa kien minn tal-ewwel li ġie aċċettat u jaf kemm għandha l-qalba l-progress ta' pajjiżna u tal-lokalitajiet. Dr. Abela qal li segwiha kif ħadmet fil-lokalità tal-Gudja u kif irnexxilha twettaq dak li hemm netfih u ġib fuq quddiem ir-raħal tagħha. Issa wasal iż-żmien qal il-Prim Ministru li l-poplu jislef il-fiduċja lil Maria Sara biex twassal fl-Ewropa l-ħsibijiet tagħha fuq x'Ewropa trid tara. Ewropa li tkun viċin in-nies. Mili nemmen fil-kwalitajiet tagħha għal ħafna snin. Sirt nafa mill-qasam tax-xogħol legali, sirt nafa fl-istrutturi tal-partit, Marija waħda minn dak l-uċuħ li minkejja li għadha żagħżugħa dejjem hemm mal-partit fil-mumenti l-faċli imma wisq iktar fil-mumenti diffiċli. Fl-istess attività tkellmet ukoll il-Ministru Mirjam Dalli li qalet kemm Maria Sara ħadmet qrib tagħha fl-aħħar snin u kemm saret tafa bħala persuna determinata li tasal fejn trid tasal. Qalet li tul din il-kampanja Maria Sara uriet kemm tassew għandha l-qalba kwistjonijiet li jolqtu direttament lin-nies u tinsab konvinta li b'Maria Sara fil-Parlament Ewropew it-ħassib tan-nies jista' jasal fuq livell Ewropew biex tittieħed azzjoni. Semmit ukoll li hemm bżonn li jkun hemm mara fil-Parlament Ewropew. Kelliema oħra fl-attività kienu il-Ministri Ġewwed Bela u Stefan Drindu Azzopardi u s-Segretarju Parlamentari Alisha Buġeja Sajt.